Daħlet fis-seħħ skema ġdida li toffri massimu ta' 25,000 euro lil sidien ta' postijiet battala li huma lesti li jirranġawhom u jikruhom għal 10 snin biex jintużaw bħala akkomodazzjoni soċjali. L-iskema tal-gvern immexxija mill-awtorità tad-djar tħallas ukoll kera lis-sit kull 6 xhur bil-quddiem bżieda ta' 2% fis-sena. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes tenna li l-eluf ta' postijiet abbandonati huma riżors potenzjal kbir li mhux jintuża. Mija miżura oħra mwet għamil manifest elettorali, però għall-ewwel darba għandna gvern f'Malta li qed jagħmel xi ħaġa bis-serjetà biex jirranġa u jirriabilita proprjetà battala u jagħtiha użu. Jiġifieri l-iskop tal-iskema mhux biss li qed tagħti grant ta' 25,000 euro lil dawk is-sidien li lesti jirriabilitaw il-proprjetà tagħhom jew inkellax m'għandhomx il-mezzi biex jirriabilitaw dik il-proprjetà. Qed jgħinhom il-gvern biex huma jirriabilitaw il-proprjetà tagħhom imma qed jiggarantilhom ukoll kirja l-10 snin, qed jiggarantilhom dħul bis-6 xhur mill-quddiem u fl-istess ħin ukoll qed ngħinu anke b'mod soċjali l-familji li bħalissa qegħdin fuq il-waiting list tal-awtorità djar sabiex ikollhom ukoll dar alternattiva. Lotja sa massimu ta' 25,000 euro se tingħata biex ikun jista' jsir ix-xogħol meħtieġ biex il-proprjetà tkun abitabbli. Xogħlijiet li jinkludu tiswijiet strutturali straordinarji, xogħlijiet fuq sistemi ta' dawl, ilma u drenaġġ, soluzzjonijiet permanenti kontra l-umdità, restawr ta' faċċati u tiswija jew bdil ta' kamra tal-banju madum tal-art, aperturi u bibien interni fost oħrajn. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar, is-Sur Steve McCarthy, spjega li l-proprjetà tkun ilha mibnija minn tal-inqas 30 sena filwaqt li s-sit irid jippreżenta il-provi biex juru li il-post kien ilu battal minn tal-inqas sena. Kema hemm applikazzjonijiet fuq il-website li wieħed jista' jarhom, imma din ħatkun eligibbli is-sidien kollha li għandhom proprjetà li tkun ilha l-inbniet 30 sena, aħna l-iskop tagħna ovvjament ma jkunx proprjetà ġdida, inkunu nafu jekk hix użata tkun proprjetà mitluqa, nkunu nafu anke mill-kontijiet tad-dawl u ilma fej aħna mbagħad nagħtu sa 25,000 f'sussidju dak huwa l-massimu. Waqt l-iskrutinju tal-applikazzjonijiet li huma miftuħa għal 12 xahar, l-Awtorità tad-Djar taċċetta biss proprjetajiet li tqis li jistgħu jiġu f'livell aċċettabbli blotja massima. Is-Segretarju Parlamentari tem jgħid li din l-iskema mhux biss se tagħti l-ħajja lura lill-proprjetà rieda, issa tkun qed tagħmel ukoll użu minn riżors esistenti biex tiżdied il-provvista ta' units għall-akkomodazzjoni soċjali. Din l-iskema se tkun qed tingħaqad ma' kullana ta' miżuri li ġew imnedija bilan li jiġi indirizzat in-nuqqas ta' units għall-akkomodazzjoni soċjali.